120 tabib u infermier ingħataw taħriġ dwar mard sesswali. Minn dawn il-120 intgħażlu 48 illi kellhom taħriġ li kien aktar intensiv b'sensiela ta' workshops m'esperti barranin li ġew Malta f'Settembru. Dan it-taħriġ għen biex il-professjonisti jkunu mħarġa aktar dwar kif għandhom jiffaċċjaw sitwazzjonijiet ma' pazjenti milquta minn dan it-tip ta' mart, kif spjegaw it-tobba Sara Sultana Grixti u Karl Kutajjar. Għenna ħafna dal-kors biex niddiljaw ma' sexually transmitted infections u bis-saħħa ta' dal-kors inħossuna aktar equipped biex niddiljaw ma' sitwazzjonijiet bħal dawn li niltaqgħu magħhom ta' spiss fuq ix-xogħol tagħna. Fid-Dipartiment tagħna tal-Obsengajni dal-kors huwa importanti, ovvjament għandna we also treat sexual health, so hija xi ħaġa background u wkoll għarfien biex nistgħu nużaw ovvjament biex ngħinu l-pazjenti tagħna. Is-Segretarju Parlamentari Chris Fern tkellem dwar kif Malta hawn total ta' 219 persuna li qed tgħix bl-HIV u dan in-numru qed jiżdied kull sena. Għalhekk sostna Fern il-prevenzjoni tibqa' l-aktar ħaġa importanti. Imma żied importanti minn hekk ukoll aħna nemmnu fil-prevenzjoni, ġifieri jekk inti tista' ma tagħmilx kuntatt ma' dal-virus ħafna ħjar milli kieku tieħu l-kura lih. Għaldaqstant, id-Dipartiment tas-Saħħa din is-sena qiegħed jagħmel effort kbir biex ikompli iħarreġ ħafna nies fuq il-kondizzjoni, kemm il-għalliema fl-iskejjel tagħna, kif ukoll iż-żgħażagħ infushom fl-Università u fl-Amcast u l-Youth Leaders, imma aktar minn hekk lill-ħaddiema tagħna stess fid-Dipartiment tas-Saħħa. Il-Professur Joe Patch qal li t-taħriġ għandu jservi wkoll biex il-professjonisti ikunu gwida għaż-żgħażagħ. Ftaħna dal-kors mhux għal-tobba, imma anke għal-nurses u nies oħrajn li jistgħu jkunu interessati fis-suġġett. Ħsibna li konna ftit applikanti, infatti għamlunna ceiling ta' 50, għalunna iktar minn 20 pajjiż daqskom żgur ma jkollux. U kena xi 130 applikant,